L-istudenti tas-Sixth Form tal-Kulleġġ ta' De La Salle għal darba oħra qed jorganizzaw l-ispettaklu tal-Lasallian Nights. B'tifkira ta' 300 sena mill-mewt tal-Qaddis Patrun tal-Għalliema San Ġwan Battista De La Salle, il-Lasaljani ġewwa l-kulleġġ għal ewwel darba fl-istorja tal-Lasallian Nights għażlu t-tema tal-imħabba li se tkun qed tidher f'diversi forom li tott ukoll bħala simbolu għall-laqda u l-imħabba bejn l-istudenti Lasaljani. Barra minn hekk l-ispettaklu huwa ambjentat fis-snin 60. L-ispettaklu ngħata l-isem ta' Tequeiro li tfisser inħobbok bl-Ispanjol, fejn żewġ maħbubin huma l-protagonisti iżda minħabba ċirkostanzi esterni jispiċċaw jinfirdu minn xulxin. Minkejja xkil kollu kontrihom huma jżommu l-imħabba ta' bejniethom ħajja permezz ta' ittri li jibgħatu lil xulxin. L-istudenti tal-kulleġġ ilhom jippreparaw għal dan l-ispettaklu minn Mejju li għadda, fejn il-Kunsill Studentesk ħoloq attu kumitati iffukati fuq aspetti differenti tal-attività. Fost il-kumitati hemm dawk tal-irtok, tal-medja, tas-sfin, tal-mużika, tal-iskript, tal-backstage, tal-arti, tal-kostumi kif ukoll diretturi għall affarijiet tekniċi. Ix-show se jkun qed jittella fuq 3 iljieli mill-11 sa 13 ta' Jannar ġewwa l-kulleġġ ta' De La Salle fil-Birgu.